Tifkira ta' San Marċellinu u San Pietru. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Matul din il-Quddiesa nitolbu flimkien lill-Alla għall-isfijiet tagħna biex imdawlin mill-Ispirtu Santu ikomplu jieħdu d-deċiżjonijiet meħtieġa għal komunità nisranija fil-Gżejjer tagħna. Nitolbu wkoll għas-saċerdoti djoċeżani u reliġjużi biex il-mulej ħarisom u biex isibu l-għajnuna meħtieġa fi żmien li ġej sabiex ikomplu jkunu viċin il-poplu ta' Alla u jamministraw is-sagramenti fil-knejjes tagħna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum it-2 ta' Ġunju il-Knisja tfakkar żewġ martri tas-seklu 4 ġew maqtula taħt il-persekuzzjoni ta' Dioklezzjanu fis-sena 303. Isimhom huma Marċellinu u Pietru. Wieħed kien saċerdot u l-ieħor kien eżorċista. L-eżorċista huwa dak li l-isqof jagħtih il-qawwa fuq l-ispirti ħżiena u mibgħut biex ikun parti minn dak li llum insejħulu il-healing ministry tal-Knisja, il-Ministeru tal-Fejqan, mod speċjali l-fejqan spiritwali. Dawn iż-żewġ martri f'mument fejn li tkun nisrani tfisser il-mewt, ovvjament kienu easy target, wieħed kien saċerdot, l-ieħor kien eżorċista, u ġew arrestati, ħaduhom f'mixja f'bosk mimli ollieq, it-tradizzjoni tgħid, u għaddewhom propju mill-mumenti li żied diffiċli biex iqattawhom biċċiet sakemm jaslu fejn kienu se joqtluhom, u mbagħad qabduhom iħaffru il-qabar tagħhom stess. Meta ħaffru l-qabar, qatluhom u difnuhom fil-qabar li huma stess kienu ħaffru. Il-qudiem kien hemm mara Quddiesa Luċilla li saret taf fejn huma midfinin u ħadet l-itzma ta' dawn iż-żewġ martri u difnithom fil-ġieħ f'ċimiterju mhux il-bogħod mill-Kolosseum minn jaf Ruma jaf ukoll via Labikana fejn hemm il-Knisja dedikata lil dawn iż-żewġ qaddisin. Il-Papa San Damasu li kien devot ħafna tal-martri kien jaf dawn iż-żewġ martri għaliex minn qatilhom irrakkonta l-istorja ta' x'għamel u kif lil Papa Damasu meta Damasu kien għadu żagħżugħ. Nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin Martri Marċellinu u Pietru biex l-ewwel nett fil-Knisja inkomplu inġeddu il-missjoni ta' Ġesu li għallinna u li batna mhux biss nipritkaw l-Evanġelju imma anke nfejqu, mod speċjali nibqgħu noffru il-fejqan spiritwali. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nitolbu id-don tal-fejqan spiritwali bl-interċessjoni tal-qaddisin martri. Iben Alla li twelit minn xebba u sirt ħuna mulej ħniena. Iben il-bniedem li tafu tader il-natura dajfa tagħna il-bnedmin Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-missier li salva lil ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti turina mħabtek u tħarisna għal merti tax-xhieda glorjuża li tawk il-martri San Marċellinu u San Pietru. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempji li tawna u nħossu l-għajnuna tat-talb tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu it-tieni jittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż,
stennew bħerqa kbira l-miġja tal-jum ta' Alla. U mħabba f'dan il-jum l-ismewwiet jinħarqu u jinħallu u l-elementi tad-dinja jinqerdu bin-nar. Imma aħna skont il-weda tiegħu nistennew smewwiet ġodda u art ġdida li fihom tammar il-ġustizzja. Għalhekk, ħuti eżiż, waqt li nistennew dan kollu, qisu li jiksibkom fis-sniem, bla teba u bla dnub. Is-sabar li bih il-mulej joħodna isuh bħala salvazzjoni tagħna. Intom mela, ħuti eżiż, la darba tafu dan qassu sewwa li ma tisfawx maħkuma mill-iżbalji ta' dawn in-nies bla rażan u taqgħu mnejn tinsabu fis-sod. Ikbru fil-grazzja u fl-arfien ta' Sidna u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Lilu glorja issa u għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien, mulej int għalina ken minn nisel għal nisel. Ngħidu flimkien, mulej int għalina ken minn nisel għal nisel. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem int, o Alla. Ngħidu flimkien, mulej int għalina ken minn nisel għal nisel. Int treġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma lik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Ngħidu flimkien, mulej int għalina ken minn nisel għal nisel. Żmien ħajjitna u b'kollox 70 sena, l-iżjed 80 jekk inkunu f'saħħitna. Il-biċċa l-kbira ta' ħbit u niket malajr jgħaddu u aħna immorru magħhom. Ngħidu flimkien, mulej int għalina ken minn nisel għal nisel. Imlina kmini bit-tiba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħajjidher emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Ngħidu flimkien, mulej int għalina ken minn nisel għal nisel. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-glorja, idawlilkom għajnejkom ta' qlubkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej magħkom. Dak iż-żmien qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien bagħtu għand Ġesu xi Fariżej u Erodjani biex jonżbuh f'xi kelma. Ġew qalulu, Mallem, aħna nafu li inti raġel tħobb is-sewwa u li ma tħabber rasek b'ħadd, għax int lejn miċ ħadd ma tħares, imma t-triq ta' Alla tallima kif tassewwi. Sewwa jew le li wieħed iħallas it-taxxa lil Ċeżari. Għandna jew m'għandix inħallsuha. Immuntebaħ bil-wieġb ieħor tagħhom u qalilhom għaliex tridu timpxuni. Newluli dinar ħanarah. Newlulu dinar u staqsihom ta' min huma dan il-wiċċ u din il-kidba. Qalulu ta' Ċeżari. Qalilhom imbagħad Ġesu, għatu lil Ċeżari dak li hu ta' Ċeżari u lil Alla dak li hu ta' Alla. U staġbu ħafna bih. Il-kelma tal-mulej. Ridu jimpxuh imma qalu verità kbira dwar l-atteġġjament ta' Ġesu li iġalna naħsbu. Mallem, aħna nafu li inti raġel tħobb is-sewwa
u li ma tħabber rasek b'ħadd għax int lejn wiċċ ħadd ma tħares, imma it-triq ta' Alla tallima kif tassewwi. L-ewwel talba li nixtieq nagħmel fid-dawl tal-Evanġelu li aħna l-isfijiet, is-saċerdoti nimitaw il-Ġesu. Inkunu nies li nħobbu sewwa, li ma nħabblu rasna b'ħadd. Xiġifieri, mhux ma tħoss għal dak li jkun, imma ma jbeżżek ħadd. Ma tgħidx dil-kelma ma ngħidix għax se nibża minn xi ħadd. Ġesu ma kien iħabber rasu b'ħadd. Għax int lejn wiċċ ħadd ma tħares, il-kelma tiegħi mhux biex noġbok jew biex iċċabċabli. Ġesu ma kienx hekk. Imma triq ta' Alla tallima kif tassew hi. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna l-isfijiet u s-saċerdoti ikonna din il-qawwa, dan il-kuraġġ, din ir-rettitudni li triq ta' Alla nagħlmuha kif tassew hi. Nitolbu anke l-interċessjoni tal-martri li ħallew ħajjithom biex jibqgħu fidili lejn Ġesu, biex jagħtuna u jaqalgħuna mingħand Alla din il-grazzja tal-kuraġġ. Prudenza iva, imma kuraġġ dejjem. It-tieni ħsieb ispirat minn dan l-Evanġelu huwa r-risposta li jagħti Ġesu. Għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lil Alla dak li hu ta' Alla. X'inhu ta' Ċesari? Ta' Ċesari huwa dak kollu li jġib ix-xbieħa u l-wiċċ u l-kidba tiegħu. Ġesu jitlobhom munita u li se tħallas it-taxxi u fuqha hemm il-wiċċ, il-kidba ta' Ċesari. Mela din għatwa lil Ċesari. Lil Alla għatuh dak li hu ta' Alla. Issa x'hemm fostna madwarna li għandu xbija ta' Alla. Il-munita għandha xbija ta' Ċesari. X'hemm li għandu xbija ta' Alla? Int u jien. Aħna maħluqa skont xbija ta' Alla. Għalhekk ta' Alla, il-munita ta' Ċesari għandha xbija ta' Ċesari. Imma int u jien maħniex ta' Ċesari. Għax fil-qalb tagħna u fir-ruħ tagħna m'għandniex iġbija ta' Ċesari imma ta' Alla. U lil Alla nagħtuh dak li hu tiegħu. Aħna ta' Alla, mhux tal-politikant, mhux tar-re, mhux tal-imperatur. Din hija xi ħaġa li l-martri femuha. Quddiem il-liġi inġusta ta' Dioklezzjanu ħafna martri, San Ġorġ, San Sebastjan kienu kollha vittmi tal-persekuzzjoni ta' Dioklezzjanu u oħrajn. Inkluż daw it-tnejn li qed insemmu llum, Marċellinu u Pietru. Quddiem il-liġi inġusta ta' Dioklezzjanu li jekk inti nisrani ħaqek il-mewt ma beżgħux bil-imperatur. Għaliex fil-qalb tagħhom ma kienx hemm xbija tal-imperatur, imma kien hemm xbija ta' Alla. Bl-interċessjoni tal-qaddisin martri, Marċellinu u Pietru, ejjew nafdaw it-talb tagħna. L-ewwel nett
għad-dinja għal pajjiżna biex il-mulej jatina d-don tal-fejqan fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-isfijiet u s-saċerdoti biex qatt ma nibżgħu inxandru lil poplu għażiż tagħna il-kelma ta' Alla kif tassewi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex qatt ma nibżgħu narfu li fil-qalb tagħna hemm miġbija ta' Alla u mhux ta' din id-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nafdaw fil-ħina ta' Alla bl-interċessjoni ta' Sittna Marija u tal-Qaddisin Martri li l-ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej li tiftaħ il-ħniena li hemm fil-qalb għażiża ta' ibnek fuq id-dinja kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifjir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. Se nofrulek mulej dan is-sagrifiċċju fġieħ ir-rebħa kbira ta' San Marċellinu u San Pietru. Għamel li din il-vittma qaddisa tħeġġeġ dejjem lil qlubna bl-imħabba tiegħek u tħejjina għall premju li jien twett lil min iżomm sħiħ sal-aħħar bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għaliex il-qaddisin Marċellinu u Pietru ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb meta tur il-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha. Sewa sew fejn hemm id-dgħajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarrisha għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-firwa ta' ruhom u jaqalgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw.
u ma jresqu t-talb u xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġabbu, Ġwanni, Tumas, Ġabbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kosma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u wodna fil-merħla taħt manżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal-ħobs f'idejn Quddiesa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema. Lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam. Tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż f'idejn Quddiesa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu Quddies tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, Quddiesa bla teba, il-ħobs Quddies tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa' l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju Quddies, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox għamel l-anġlu Quddies tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarblu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek għatina sehem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħniena u l-maħfra tiegħek
bi Kristu Sidna, bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għaddejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-siliem, nagħtikom is-siliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li int trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħennin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien nagħmlu t-talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Aħna unġeddu t-tifkira tal-marti tiegħek San Marċellinu u San Pietru, smajtna mulej bil-ġisem imqaddes u d-demm mażiż ta' ibnek il-waħdini. Żomna sal-aħħar marbuta miegħek bl-imħabba u għamel li ngħixu bik u ninġibdu lejk. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju għal pajjiżna biex il-mulej ikompli jagħtina d-don tal-fejqan u tal-għoża. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikolli titint kif is-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru minn ħati għalina. Daħanniex bit-ġrib iżeħħisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrina d-nubitna bħalma nafru minnu ħati għalina. Daħanniex fi tiġrib isteħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat f'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrina d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib isteħnisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu
ġi mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgla fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna bħalma nafru minnu ħati għalina, id-daħħalniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru minnu ħati għalina, id-daħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija Slim tal-mewtana. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva.
lilek nitniedu aħna nikku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina qaddisom Malla biex ikun jistaqinna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru minn ħati għalina iddaħħalniex fi tiġrib istaħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jidifuq. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal. Missier etern Alla, Ħenna nina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna nina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna nina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna nina. imqazza Marija, Itlopa nina. imqazza Malla, Itlopa nina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlopa nina. Om ta' Kristu, Itlopa nina. Om il-Knisja, Itlopa nina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlopa nina. Om li żjed safja, Itlopa nina. Om li żjed nadifa, Itlopa nina. Om muxebba, Itlopa nina. Om blateba, Itlopa nina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlopa nina. Om tal-aġeb, Itlopa Om nina. tal-parir it-tajjeb, Itlopa nina. Om ta' min ħalaqna, Itlopa nina. Om ta' min salvana, Itlopa nina. xebba kollu kaqal, Itlopa nina. xebba li tistħoq kull ima, Itlopa nina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlopa nina. xebba kollok seta, Itlopa nina. xebba kollok ħnina, Itlopa nina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlopa nina. mera tal-dusija, Itlopa nina. tron tal-erf, Itlopa nina. bidu tal-ferħtana, Itlopa nina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlopa nina. amara ta' kull grazzja, Itlopa nina. amara ta' kull tiba, Itlopa nina. warda mistika, Itlopa nina. torri ta' David, Itlopa nina. torri ta' lavorju, Itlopa nina. dar ta' deb, Itlopa nina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlopa nina. bib ta' sema, Itlopa nina. kewgba ta' filodu, Itlopa nina. saħħa tal-morda, Itlopa nina. ken tal-midimbin, Itlopa nina. faraġ tal-imniktin, Itlopa nina. għajnuna tal-insara, Itlopa nina. sultana tal-anġli, Itlopa nina. sultana tal-patriarki, Itlopa nina. sultana tal-profeti, Itlopa nina. sultana tal-appostli, Itlopa nina. sultana tal-martri, Itlopa nina. sultana tal-konfessuri, Itlopa nina. sultana tal-verġni, Itlopa nina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlopa nina. sultana mnisna minar l-ewwel teba, Itlopa nina. sultana mtella s-sema, Itlopa nina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlopa nina. sultana tal-familja, Itlopa nina. sultana tal-paċi. Itlopa nina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Għafrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna nina. Itlob għalina qaddisom Malla Biex ikun jistaqina dak li wedna Kristu. nitolbu. O Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk li nistqarruhom Malla li nkunu mejjunim it-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlopa nina. San Sebastian Martri, Itlopa nina. Santu Rocco, Itlopa nina. San Paul Missirna, Itlopa nina. San Publiu, Itlopa nina. San George Preka, Itlopa nina. Beato Nazio Falzon, Itlopa nina. Beata Adeodata Pisani, Itlopa nina. Addisin Marcellino u Pietru, Itolbu għalina. intom addisin protetturi tana, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina. għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Ek naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb illi ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk illi ma setawx ikunu magħna filgħodu. Ninformakom li llum f'nofsinhar fuq TVM, knisja.mt u newsbook.com.mt Monsinjur Arċisqof ser iwassal stqarrija dwar il-Quddies fil-Knejjes. Din tixxandar f'nofsinhar illum fuq TVM fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.